Tkompli tikber il-kriżi f'Identity Malta wara li ġie żvelat l-iskandlu tal-karti tal-identità. B'numru ta' persuni ikollhom aktar minn karta tal-identità waħda u li jfisser li jista' jkollhom aktar minn vot wieħed. Iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News, il-Prim Ministru Muscat qal li m'għandux idea x'qed jiġri f'Identity Malta u filwaqt li qal li ma jaf b'xejn dwar dan l-iskandlu iddefenda din il-kriżi u qal li ma teżisti l-ebda kriżi. Jien m'għandix, I'm not privy tal-informazzjoni qed tgħid l-Independent jekk ser żball ippubblikata. L-ewwel nett m'hemm l-ebda tip ta' kriżi fis-sitwazzjoni tal-dak li għandu x'jaqsam mal-ID cards. Il-ħadd The Malta Independent żvelat li rapport intern ta' Identity Malta juri li minn kampjun ta' 300 persuna hemm 80 li għandhom aktar minn karta tal-identità waħda. Saħansitra hemm 5 persuni li għandhom 5 karti tal-identità. Iżda affaċċjat b'dawn il-fatti, Muscat qal li hu m'għandu għalfejn jieħu ebda passi u tefa' l-pis fuq l-edituri u l-ġurnalisti ta' The Malta Independent li kixfu dan l-iskandlu. Jekk l-Independent iħossu li huwa il-bżonn u jekk jixtiequ jagħmlu hekk filwaqt jipproteġu s-sorsi tagħhom u m'għandi l-ebda interess inkun naf is-sorsi b'mod konfidenzjali jgħaddu l-informazzjoni jew juru l-informazzjoni u l-eżerċizzju tagħhom lill-Identity Malta. Muscat mar oltre minn hekk u prova jgiddeb ir-rapport tal-Gazzetta. Filwaqt li l-Gazzetta kienet ċara f'dak li qalet li kienet qed tikkwota rapport intern li sar minn Identity Malta u li ġie likjat minn sorsi f'Identity Malta, Muscat prova jirredikola din l-istorja billi jgħid li l-eżerċizzju sar mill-Independent. Mela l-verità hi mod ieħor. Ġifieri inti ma tafx hekk saru xew le dan is-sample. Mhux jien għamiltu l-eżerċizzju, safenna fil-Independent għamiltu l-eżerċizzju. M'intix informat li sar minħata tal-Identity Malta dan l-eżerċizzju. Le minix informat li sar xi eżerċizzju minn Identity Malta, jekk rajt sewwa l-artiklu, l-eżerċizzju sar mill-Gazzetta. It-twaqqif ta' Identity Malta li tinsab fi kriżi kienet waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħa Joseph Muscat wara li laħaq Prim Ministru.